L-odwa tajba lil kulħadd fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. X'inhi l-iktar ħaġa prezzjuża li għandu jkollna fil-ħajja tagħna? X'ifisser li Ġesu baqa' magħna fl-Ewkaristija? X'ifisser li mhux biss fil-quddiesa Ġesu jkun preżenti? Mhux biss fit-tqarbin li aħna noqorbu u nitqarbnu, imma wkoll waqt l-adorazzjoni. Il-preżenza ta' Ġesu fit-tabernaklu tfisser permanenza, nibqa' magħkom dejjem. Ejjew nilqgħu din l-aħbar tajba. Illum il-festa tal-Korpus, is-solennità tal-ġisem u d-demm għażiż tal-mulej. Nidħlu għal din l-Ewkaristija u nittolbu maħfra minn nubietna, partikolarment kontra l-Ewkaristija. Nistqar l-Alla li jista' kollox, lilkom ħut li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bl-emin u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet. Paċi fl-art, redmin ta' rida tajba. Infaqru, naduraw, natuġġiel. Irroddulek ħaj għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema. Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Krist. Mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qattal b'tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-oli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Sant fil-glorja tal-missier Alla. Nitolbu u għallajnt da sagrament tal-aġeb, ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, ek li nħossu fina bla eda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. F'dak iż-żmien Mose kellem lill-poplu u qal: Ftakar fil-mixja kollha li mexxik il-mulej Alla tiegħek matul dan l-40 sena fid-deżert biex iċċekknek u jġarbek ħalli jkun jaf x'għandek f'qalbek jekk trid toqgħod għall-kmandamenti tiegħu jew le. U ċekknek rid li tbagħat il-ġuħ imbagħad temek il-manna li lajnt u lanqas missirietek ma kontu tafu bija, biex jurik li mhux bil-ħobż biss jgħix il-bniedem, imma b'dak kollu li joħroġ minn fom il-mulej. B'dan jgħix il-bniedem. Qis li ma titkabbarx qalbek u tinsa l-Alla tiegħek li ħarġek mill-art tal-Eġittu, mill-art tal-Jasar. U li mexxik fid-deżert kbir u jwaħħax, mimli srieb velenużi u skorpjuni. Art nixfa bla ilma xejn, li ħariġlek l-ilma mill-blata ta' żniet, li temek il-manna fid-deżert, li mistirietek ma kienux jafu bija xejn.
il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. Sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. Sebbaħ Ġerusalem lill-mulej. Sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. Faħħar lill-Alla tiegħek Sijon. U jisaħħaħ l-istanek tal-bibin tiegħek. U jbirek ġewwa fik lil-uliedek. Sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. U jqiegħed fis-slim li trufijiet ta' artek. U lilek bl-aħjar qamħi xebbek. U jibgħat fuq l-art il-kman tiegħu. Bil-ħeffa tiġri l-kelma tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. U jxandar kelmtu lil Ġakob, il-liġijiet u d-dikriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamel hekk ma jibda poplu, lil ħadd ma għarraf id-dikriti tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem lill-mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu lil Korintin. Ħuti, il-kalċin birek li fuq u ngħidu l-barka mhuwiex għaqda mad-demm ta' Kristu. U l-ħobs li naqsmu mhuwiex għaqda mal-ġisem ta' Kristu. Għax la ħobża hi waħda, aħna li aħna ħafna, aħna ġisem wieħed. Il-kol kemm aħna nieħdu sem minn ħobża waħda. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Sekwenza. Faħħar Sijon lil-feddej. Ir-rajtijek u l-mexxej. Blinnijiet u blana. Ibqa' faħru daqs kemm tista' għax ul fuq minn kull tifħir. Qatt ma tħaffru kemm jistħollu. Qatt tifħir ħaġa ta' raġeb. Il-ħobs ħajli jagħti l-ħajja. Hawn qudiemna f'dan il-jum. Dak il-ħobs li fuq għal-mejda lill-apostli fi klam qazza kien ingħata biex jikluh. Ikun sħiħ it-tifħir tiegħek b'qalb ferrieħa bleħen oli, ikun jixraq ferħ ir-ruħ. Għax tal-jum tal-festa kbira ta' dik l-ikla u tifkira meta saret l-ewwel darba. F'dina l-ikla sultan tagħna lejt il-ġdid tal-liġi l-ġdida temma l-kollox lejt il-qadim. Il-qadim twarrab mill-ġdid, dak li ġew floku xbija, id-dawlbiet dlam mill-lejl. Dak li twettaq fl-aħħar ċena, Kristu ried jibqa' jiġġedded biex ikun tifkira tiegħu. Imma l-min b'tagħlim imqaddes nibdu l-ħobs u l-inbit tagħna b'sagrifiċċju għas-saħħa tagħna. Twemmin ġdid lilna l-insara li dal-ħobs jinbidel f'ġisem u l-inbit jinbidel f'demm. Dak li ma tarax jew tifhem, it-twemmin isaħħu jwettqu fuq kull ordni tan-natura. Taħġbijat fejn aħna nilmħu, mhux il-ħajja ma' sinjali jinħbew ħwejjeġ hekk eżiż. Ikel ġismu xorbu demmu, iżda Kristu sħiħ kemm moħbi taħt kull waħda mixbijat. Sħiħ jittika l-Kristu kollu, bla jitkisser, bla jitfarrak, bla jinqasam minn min jieħdu. Jiklu 1000 u jiklu wieħed, kemm ħadan hekk jieħdu huma biex jintemm meta jittikel. Jiklu t-tajba, jiklu l-ħżiena, imma l-dawk iġib il-ħajja u l-dawn jixħed f'telfien. Mew tal-ħżiena ħajja tajba. Ara kif jinbidel fihom għalkemm jieħdu l-istess ikel. Meta l-ostja tkun maqsuma, la tibżax immin tiftaħar taħt tixbija ta' kull farka hemm jinsab daqs l-ostja sħiħa. Ebda ksuma jsir fi Kristu, biss xbija tkun miksura u b'dal ksur xemma jitnaqqas f'dak li hu taħdin ġbija. Dal-ħobs l-anġli magħmul l-ikel
għal bnedmin fit-triq tal-ħajja. Ikkelbnejna l-luliet kollha li m'għandux fix-xejn jintrema. Bixbijat kien ilu mħabbar f'dik l-offerta ta' Iżak fil-ħaruf li qatel flejt u fil-manna tad-deżert. Int raj tajjeb ħobs tas-sew, Ġesu tagħna ħenna lina, int itmana u ħarisna, inti lilna l-ġid turina fl-art imbirka tal-ħajjin. Inti taf li tista' kollox li titmana hawn f'dil ħajja, emma minna l-koll msieħba faqda waħda l-koll verrieta mal-tajjiet tal-qaddisejn. Amen. Alleluja. Wieqfa. U bil-wieqfa. Alleluja, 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 alleluja. Jienu l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema jgħid il-mulej. Jekk xi ħadd jiekol minn dal-ħobs, jgħix għal dejjem. Alleluja. Alleluia, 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 alleluia. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: jiena u l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Fuq hekk il-lut tlewmu bejniethom u bdew jgħidu: kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh? Ġesu mela qalilhom: tassew, tassew ngħidilkom, jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixorbux demmu, ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu il-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax ġismi huwa tassew ikel u demmi huwa tassew xorb. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena nibqa' fih. Bħalma batni il-missier li juħaj u jinnejx missieri, hekk ukoll min jiekol lili u wkoll jgħix bija. Dan huwa l-ħobs li niżel mis-sema. Mhuwiex bħal dak li kielu missierijietkom u mietu. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Naħseb il-kol kemm aħna nistaqsu bħal dawk in-nies, imma kif ikun possibbli illi jagħtina ġismu biex nikluh u demmu biex nixorbuh. Naħseb kif semgħu l-Ġesu jgħid dan il-kliem, kienu jsaqsu kif insaqsu aħna quddiem sagrament li jitlob fidi. Għax Ġesu innifsu fl-aħħar ċena flok ħaj l-ħarufa l-ikel qabad il-ħobs. Kienet l-aħħar ikla. Qasam, birek, taħ lil dawk li kienu madwar il-mejda u qalilhom: ħudu u kulu, dan u ġismi. Qabad it-tazza, il-barka tal-imbit kienet issir 4 darbiet, il-kalċi. Dan huwa demmi
mhux ta' xi ħadd ieħor. Kienu jafu bid-demm imxerret tal-annimali. Darba issa qed jgħid dan huwa demmi imxerret għalikom għal maħfra ta' dnubiet. U rajnieh dan fuq is-salib. Immissa qed jerġa' jgħidilna jienu hemm kelma bil-Grek egoimi illi tfisser li jiena jien l-istess sustanza, l-istess preżenza, jiena jien il-ħobs ħaj li niżel mis-sema. U jekk għandek il-figura tal-manna illi l-poplu kien fid-deżert u ma kellux jiekol walla provdilu, jagħmel differenza. U jgħid missirietkom kienu l-manna fid-deżert u xek. U mietu. Imma min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. L-ewwel net Ġesu rid jibqa' magħna kemm hawn nies ibatu bis-solitudni, weħidhom, xi kultant abbandunati mill-istess eżies, niftakar f'ħafna romol. Il-fatt li inti tħossok waħdek. Ġesu qed iħalli l-mediċina tal-preżenza. Qed jgħidlek m'intix waħdek, ma nħallikomx il-tima, anzi nibqa' magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. U mbagħad jaqgħad il-ħobs it-tqarbin mal-Ewkaristija, l-Ewkaristija mal-parusija, xi fisser? X'inhi kompli jgħid hawnhekk jgħid hekk. Ma jistax ikolkom ħajja jekk ma titqarbnux. Jekk fl-Ewkaristija ma temnux. Ħanejdilkom. Tassew ngħidilkom. Isemgħu b'mod mill-iktar solenni. Jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem, jekk ma tixorbux demmu, mhux qed tgħid għażel, għamel li trid, jekk le taf xi fisser, ma jkollkomx il-ħajja fikom. Intom qed tifhmu jew m'intomx. Is-snin jgħaddu, iż-żmien itir, il-ħajja qasira, ħafna nies qed jeżistu ma mhux jgħixu. Għalilna Ġesu għax ħsibna li ħanaddu mingħajr it-tqarbin. Ħsibna li ħanaddu mingħajr Ewkaristija. Iċċantajna l-Ewkaristija, insejna l-adorazzjoni. Maħniex imħeġġin biex inwasslu l-vjatku lill-marit, il-ħobs tas-sema. Min jiekol ġismi u jixrob demmi, għax ma fehmuhx. U raġa qala Ġesu fil-kapitlu 6. Qed nitħattu minn San Ġwan, l-Evanġelu ta' San Ġwan, l-iktar profond. Min jiekol ġismi u jixrob demmi, ara ħajejdinna, għandu l-ħajja ta' dejjem. U di xi tkun? Sal-pensjoni, li lim il-pensjoni xi tkun? Il-ħajja ta' dejjem. Raġa fehmilna. U jien inqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Fimnija jew le? Għax aħna m'għadniex nemmnu. Għalina l-mewt hija full stop. Imma Ġesu qed jgħidilna it-tqarbin huwa l-mediċina ta' min imut biex ma jmutx, imma jien ma nemmiex. Temnu inti dan? Ħanagħlaq. Jiena nħoss illi dan is-santwarju għandu jgħallimna ħafna dwar l-imħabba lejn Ġesu Ewkaristija. Karmni li semet il-Madonna, id-dar tagħha tinsab in-naħa l-oħra fil-parti tal-fgura fejn hemm l-arb, ir-raħal tal-arb. Karmni kienet tiġi biex titqarben anke meta kien il-maltemp. Imniżżel fid-djarju tad-direttur spiritwali tagħha, Karmni kellha 2, kellha l-Dunkan Kakija miż-Żebbuġ u kellha saċerdot illi ħalla djarju miktub u kien skruppluż das-saċerdot f'dak li kiteb laqaltlu dil-mara li semet il-leħen tal-Madonna. Karmni
kienet tiġi hawnhekk fix-xita u l-maltemp biex ma titlifx tqarbina. U meta minn fuq il-qija tal-andar il-familjari tagħha fosthom waħda mara tal-familja grima rata ħataqa għaddejja minn fuq iċ-ċangar tar-raba biex tiġi l-kappella, għaltilhom tinkwetawx, kien hemm Ġesu li qed iżommni. U meta ma tqarbnietx u kienet imdejqa ħafna għax kienet ix-xita u ma settex tiġi, lid-direttur spiritwali qaltlu ġi Ġesu, żagħżugħ sabiħ liebes stola, pissi difidu, il-pissi difidu u qarbinni. Jekk aħna devoti ta' Ġesu Ewkaristija, nispiċċa b'dawn it-tliet domandi. Kif għamilna mill-knejjes tagħna post ta' nuqqas ta' rispett? Kif nidħol liebes kif ġiġi? Ħalli jdoq il-mobile, xi kultant kulħadd jinsih. Imma mhux kera dik illi qegħdin nisimgħu l-kelma talla, qegħdin fil-konsagrazzjoni u tirrispondu minn ġol knisja. Dak mhux insult il-miqjat sieket fl-Ewkaristija minn għax ma jgħid xejn jien nagħmel li rrid. Aħna jew m'għandniex. U x'tgħiduli iktar? X'tgħidu iktar? Għal dak id-dab l-ostja. Xi saqsik dak il-Musulman jew il-bniedem, li mpoġġu din l-Ewkaristija ma l-iktar affarijiet moqżiża u nidow u tfal u żgħażagħ u mhux naqas id-da, imxejna l-qudiem fid-da. U d-da bl-iktar ħaġa għażiża. Il-Musulmani jgħidu li fader intom x'temnu? Wieġbu jien x'nemnu aħna, wieġbu. Mhux qed nċanfar lilkom tafux, qed nitkellem f'isem Ġesu fl-Ewkaristija. Li m'għadu jsib ħadd biex joqgħod jagħmel ringrazzjament, li m'għadu jsib il-ħadd biex jadurah, li m'għadu jsib il-ħadd biex jirringrazzjah, ma baqalniex ħin fader għall-quddies, la ta' kuljum, la tal-ħadd, ta' qarbin iċċantat, nitqarbnu kif ġiġin, m'għandniex bżonn iktar qrar. Smajnija it-talba ta' qabel il-Vanġelu, ħbib tiegħi, niftħu għajnejna. Ġesu qiegħed fi skiet u waqbżu intom għalih. Tħalluhx jiġi profanat b'emejjel li mhumiex f'posthom. Nitqarbnu bi-spiritwalità. Immorru l-purċissjoni tal-Ewkaristija u ngħixuha bi-spiritwalità. Inħobbu l-Ġesu Ewkaristija u nixtiequ li hu ikun l-aħħar ikel li nirċievu fuq din l-art għax min jiekol mill-mejda tad-dar jinbidel fina u jrid ikun. Imma dak li nieklu mill-mejda tal-artal dak jibdilna fih. Min jiekol minn dal-ħobs ma jmutx imma jgħix għal dejjem, imma jien ma nemminx. U wisq nibża li l-eżempju ħażin tiegħi u tiegħek u tiegħek u tagħna qed ibedna mill-iktar ħaġa prezzjuża, Ġesu fl-Ewkaristija. Ejjew issa niċħdu lix-xitan. Tiċħduh lix-xitan. Temlu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Temlu f'Ġesu Kristu ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marja Verġni, bata, mietu difnuh, qam minn bejn l-imwiet u jgħat fin-naħa tal-lemin ta' Alla. U temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja mqazza u Kattolika, ix-xirka tal-qaddisin, il-maħfra ta' dnubiet, il-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' dejjem. Iva nemmen. Dini il-fidi tagħna li aħna niftaħru li nistqarru f'Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Kemm aħna xortina tajba. Bl-Ewkaristija ma mmutux imma ngħixu. Kemm aħna xortina tajba li qudiem is-solitudni u l-inċertezza Ġesu baqa' magħna ħaj u preżenti bil-ġisem, bid-dem, bir-ruħ u d-divinità. Ejja nitolbu għal Papa Ljun, l-Isqof tagħna Anton
is-saċerdot, il-ministri tal-Ewkaristija biex inti mulej tqaddisna quddiem dan is-sagrament kbir nitolbu. اسمعنا نطلبه مولاي Għal-marit fid-dar u fl-isptar, il-marit fil-ruħ u l-ġisem, għatina mulej fejqan u serħan nitolbu. اسمعنا نطلبه مولاي Għal dawk li ġew ħdejn il-Madonna biex jgħidula grazzi. Kemm nies jiftħu qalbhom fil-kappella tal-Madonna. Imma l-Madonna qed tgħidilna ħobbu l-Ġesu Ewkaristija. Titilfux tqarbina waħda. Tabbandunawx il-quddies. Titraskurawx it-tabernakli fil-knejjes tagħna. Titraskurawx lil marit li għandu bżonn il-Ġesu fl-Ewkaristija għal dan nitolbu. Ismana. L-aħħar talba tkun tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Issa ħanibdew it-tieni parti tal-Quddisa. Illum qegħdin nagħmlu l-ġbir kollu għal post li waqqaf wieħed saċerdot. Kenna ħafna saċerdoti Malta. Ma għamilx ġejt dum Viktor Grek. Ma nafx. Ma għamilx ġejt dum Michela Zoppardi. Ma nafx. X'għamel dum Manuel Kurmi Fawdex, da saċerdot. Waqqaf dar għan-nies bi bżonnijiet speċjali, anzi għamilha respite mhux jużaw għal-awċin u jużaw da servizz il-barranin. Grazzi għal ġenerozità tagħkom. Sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħek. Għamel mulej l-induqu min issa l-ħlewwa li għat inġarbu bid-dera tiegħek. Li hawnhekk tatina ħjiel fit-qarbin bil-ġisem u d-demm għażiż tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom u nerfo qlubna l-fuq. Niżuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U l-qassis tas-sewu ta' dejjem waqaf għamla ta' sagrifiċċju li jibqa' kienu l-ewwel li offrilek lilu nnifsu għas-salvazzjoni tagħna. U ried li nibqgħu nagħmlu dan b'tifkira tiegħu. Meta niklu l-ġisem is-sagrifikat għalina nimtlew bis-saħħa u meta nixorbu demmu nindafu minn ħtijietna. Għalhekk mal-anġlu mal-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbirek bil-ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jenata u minn rajħibati ħal-ħobs, raddi l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal
ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabru. Mew tijak mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tijak, istennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddulek ħajr, għax oġbok tilqana un qudiemek biex naqduk miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu sadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej iftakar fil-Knisja tiegħek illi hemm xerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. U issa nitolbu ftakar fl-eżistana mejtin. Arruħ Karmel u David Kassar, Gianna Parnis, l-erwieħ abbandonati u koll għal-mejtin tal-familja Anja Anite. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġin Imqazzom Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġiħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Għal min jemmen Ġesu ħaj, namlu l-qalb, intennu t-talba ta' salvazzjoni tagħna, missierna. Aħfrinna n-nabik bħalma naħfru l-ħati. Iddaħħalni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Dan hu il-ħaruf talla. Dan hu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Ma jisqonix titħol taħt is-saf tiegħi, stejn kelb waħda u bitu fejn. Kristu,
kemm hu sabiħ dal-kliem tal-poeta nazzjonali. Kebbes fina n-nar ta' mħabtek, qalb imqazza ta' Ġesu. Ekkew fiskiet issa irroddu ħajli l-Alla. Qalb imqazza ta' Ġesu jiena nafda fik. Nitolbu tmajtna mulej bil-ħobs tas-sema, miċ-ċokon tagħna nitolbuk biex nibqgħu nirċievu dan id-done kbir li wassalna l-ħajja ta' dejjem bi Kristus Sidna. Amen. Dawn it-tlet Ave Marijiet li se ngħidu lill-Madonna, ejjew nirringrazzjawha, ejjew nitolbu għal bżonnijiet ta' kull wieħed u waħda minnkom, l-aktar tiegħek jew tiegħek li qed issegwina permezz tal-mezzi soċjali. Tista' tkun l-Awstralja, l-Kanada, tista' tkun Malta jew Għawdex. Jekk tajt qalbek minn Alla ma qatax qalbu minnek. Nistedinkom għal nhar l-erba' li ġejja. Nkomplu l-erbat, ġibula ħafna familji lill-Madonna, partikolarment iż-żgħażagħ. Nhar l-erba' li ġejja bejn it-8 u l-10 ta' bil-lejl il-familji żgħar tarawhom ġejjin bit-trabi, biċkejknin f'riġlejn il-Madonna u gruppi ta' żgħażagħ għaddu l-kelma. Ħalli lill-Madonna nġibula ħafna qlub nhar l-erba' li ġejja, niftħu fl-4:30 ta' filgħodu u nagħlqu fl-10 ta' bil-lejl. Fl-20 ta' Ġunju, jekk Alla jrid bejn it-8 u l-10 ta' bil-lejl fil-pjazza rib il-festa tal-Madonna ta' Pinu se nagħmlu propju ċelebrazzjoni u quddiesa għal koppji iż-żgħar u żgħażagħ 18+ għaddu ftit il-kelma għal din l-attività li ħassir is-Sibt 20 ta' Ġunju, ħin u ġurnata tajbin għaż-żgħażagħ. Għal min jixtieq jiġi jitlob flimkien miegħi, mhux biss fil-kappella wara l-quddies imma wkoll nhar il-ġimgħa għandna quddiesa fl-10 ta' filgħodu fl-okkażjoni tal-festa tar-Redentur tal-Isla. Il-quddiesa tibda fl-10. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Flimkien ngħidula Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żon. Morru fil-paċi ta' Kristu.